L-Oppożizzjoni qed tagħmel talba ġenwina lill-Gvern biex l-art taż-żonqor tingħata lura lil Maltin. Din il-mozzjoni mhijiex issir biex nirbħu xi punti politiċi imma biex illejla inħarsu f'għajnejn uliedna u ngħidulhom li ġibna l-art tagħna lura. Għal dan il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija meta llejla fil-Parlament kienet qed tiġi diskussa l-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni biex l-art fiż-żonqor tingħata lura lil Maltin. Hija talba ġenwina lil kull membru illi hawn qudiemi llum. Mhux biex nirbħu punti politiċi, mhux biex ngħidu li għaddit tagħna, mhux biex tgħaddi l-mozzjoni, imma biex illejla la mmorru d-dar u nsibu tfal tagħna d-dar. Ngħidulhom ġibna l-art tagħna lura, saħħaħna Malta tagħna. Adrian Delija fakkar li minkejja li sedin qalu li ġejjin 4,000 student ġew biss 15-il student. Għal dawn il-15-il student huwa għaqli li nitilfu 90,000 metru kwadru li nbijaw b'4.88 € kull metru kwadru, staqsa Adrian Delija. U da ma rnexxiex. U daw ma waslux. U daw il-kelma tagħhom m'għamluhiex. U flok 4,000 ma ġabux 400. U flok 400 ma ġabux 40, u ma ġabu 15. Iwa Sur Prim Ministru, għal 15 l-istudent hemm għalfejn nirfinaw din l-art. Adrian Delija qal li tqabbil li sar bejn dik li qed tissejjaħ bħala l-Università Amerikana u l-Università ta' Malta ma huwa xejn għajr insult għall-Università ta' Malta. Bl-istess manuvra jiddeskrivi lil dil-kumpanija għax din hija kumpanija tal-ispekulazzjoni tal-art u jpoġġiha fuq l-istess livell tal-Università tagħna. Fl-opinjoni li tagħna dan huwa disrispett grossolan lejn l-Università ta' Malta. Dan huwa disrispett lejn il-lecturers l-akkademiċi tagħna ġo l-Università tagħna. Huwa qal li din il-kumpanija hija biżvelu ieħor biex hekk kif ifalli dan il-proġett jinbidel fi proġett ta' spekulazzjoni ta' art biex il-binjiet fil-veduta tal-baħar jinbijaw bħala appartamenti. Il-kap tal-Oppożizzjoni silet tixbija bejn dak li qed jiġri fil-qasam tas-saħħa u fil-qasam tal-edukazzjoni. Fis-saħħa, il-Gvern qal li jrid jinvesti f'dan il-qasam u minflok ġab nies li ma jifhmu xejn fis-saħħa. Bl-istess mod, il-Gvern qal li jrid jinvesti fl-edukazzjoni u minflok ġab bi spekulaturi tal-art li mhumiex midħlaq tal-edukazzjoni.